L-Awtorità l-Użu responsabbli tal-Kannabis l-Aruc fi 3 snin li ġejjin se tkun qed tiffinanzja madwar €900,000 fis-sena l-kampaniji edukattivi tal-Aġenzija S-Sedqa kontra l-użu tal-Kannabis u drogi oħrajn. L-iffirmar tal-ftehim li jkopli sal-2027 ġie ffirmat mill-kap eżekuttiv tal-Aruc Dr. Joey Renovella u l-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li b'dan il-ftehim ta' kooperazzjoni mal-Aruc l-Aġenzija S-Sedqa se tintensifika diversi programmi edukattivi kontra kull tip ta' abbuż ta' sustanzi fost l-istudenti u l-adulti. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg sostnit li issa l-Aruc se tkun qiegħda żżid b'59% l-investiment tagħha f'dawn il-kampanji. B'dan ikun it-tieni ftehim mas-Sedqa. Innotat b'sodisfazzjon ukoll kif sħarriġ tal-Eurobarometru sab li liġi dwar id-dekriminalizzazzjoni tal-Kannabis li tista' tiġi akkwistata legalment biss mill-assoċjazzjonijiet liċenzjati mill-Aruc ma waslitx għal żieda fil-konsum tal-Kannabis.